Il-ġimgħa l-oħra għednielkom li l-blockchain hija sistema ġdida ta' kif il-computers jikkomunikaw flimkien u li se toffrilna servizzi ġodda li huma aktar fast, aktar siguri u li bihom se jkollna aktar aċċess u kontroll fuq l-informazzjoni tagħna. Malta qiegħda fuq quddieminett ta' dawn l-avvanzi teknoloġiċi u konna l-ewwel pajjiż li ħriġna liġijiet biex ngħinu kumpaniji barranin li joffru servizzi tal-blockchain biex jiġu joperaw minn Malta. Għalhekk isejħulna The Blockchain Island. Semmejna wkoll kif pajjiżna se jkun l-ewwel pajjiż fid-dinja fejn l-istituzzjonijiet edukattivi se jibdew joħorġu ċertifikati tal-istudenti tagħhom fuq is-sistema tal-blockchain. Jiġifieri issa l-istudenti għandhom file diġitali, digital wallet jgħidulu bl-Ingliż, u f'dan il-file diġitali se jkollhom miġburin iċ-ċertifikati kollha tal-iskola. Iċ-ċertifikati jkunu għand l-istudent u mhux għand l-iskola, u għalhekk l-istudent jista' jaċċesshom x'ħin irid u minn fejn irid minn fuq il-mobile, it-tablet jew il-computer tiegħu, u jekk se japplika għal xogħol jista' jagħtihom mill-employer tiegħu. B'hekk jekk int student tevita li jkollok terġa' tmur għand l-iskola jekk hemm il-darba titlef xi ċertifikat. U l-employer se jkollu aktar moħħu mistrieħ għaliex bil-blockchain dawn iċ-ċertifikati ma jistgħux jiġu falsifikati jew imbabsa bħalma jista' jiġri bil-karti. Din is-sistema diġà daħlet fl-MCAST, fl-ITS u fl-NCFHE u ftit ġimgħat ilu l-Gvern ħabbar li se tiġi estiża għall-istituzzjonijiet edukattivi kollha. Din is-sistema taħdem ukoll fil-qasam tas-saħħa fejn il-pazjent ikollu ċ-ċertifikati u d-dokumenti mediċi kollha miġburin f'dan il-file diġitali fuq il-blockchain. U b'hekk il-pazjent stess ikun is-sit tal-informazzjoni tiegħu u dawk id-dokumenti jużhom kif irid fejn irid fi kliniċi u sptarijiet li jkollu bżonn. Ukoll dan inaqqas ir-riskju li jintilef xi file mediku ġol isptarijiet. Dawn huma biż-żewġ servizzi ġodda li jistgħu jaħdmu fuq is-sistema tal-blockchain u jiffaċilitaw ħafna l-ħajja tan-nies. Il-possibilitajiet huma infiniti. Trid tkun taf aktar u x'vera, tibżax, il-ġimgħa d-dieħla ngħidulek biċ-ċoħra.